Il-ħadd it-tajjeb. Illum it-13 ta' Diċembru huwa t-tielet ħadd tal-Avvent. Nilqakom għal din il-qudiesa mill-Kappella ta' Santu Kristu f'Ħalaxaq. Jiċċelebra din il-qudiesa l-Arċisqof Charles Scicluna, jikkonċelebra Dun Andrew Xkembri li llum se jingħata l-possess mill-Arċisqof bħala il-kappillan il-ġdid tal-parroċċa ta' Ħalaxaq. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Insellmilkom minn din il-Knisja ta' Santu Kristu ġewwa ir-raħal ħelu sabiħ ta' Ħalaxaq u għandi il-pjaċir kbir li waqt din il-qudiesa tat-tielet ħadd tal-Avvent għalhekk qegħdin nilbsu ir-roża bħala sinjal tal-ferħ tal-Avvent nagħti l-possess bħala kappillan ta' Ħalaxaq lil Fader Andrew Xkembri u issa nitlob il-Fader Lino jaqralna id-digriet tal-ħatra. Digriet. Lill-Aziz fi Kristu, ir-Referendu Saċerdot Kanonku Andrew Xkembri, b'xewqat ta' ġid ta' dejjem fil-mulej. Jiena li naf bil-ħajja tajba u eżemplari tiegħek u bil-għaqal u l-ħeġġa li inti urejt fil-Ministeru sa issa, l-aktar fil-qadi ta' dmirijiet saċerdotali tiegħek bħala viċi kappillan fil-parroċċa ta' Ħattart u direttur spiritwali fil-Kulleġġ Marija Reġina in-Naxxar, kif ukoll li għandi xhieda ta' min joqgħod fuqha dwar il-kwalitajiet sbieħ tiegħek, nixtieq nurik kemm nafdak u nistmak. Għalhekk bid-dimissjoni li jien aċċettajt tar-Referendu Kappillan Dun Gordon Refalo mill-Uffiċċju u Ministeru ta' Kappillan tal-Parroċċa ta' Ħalaxaq, sfat u għada bla kappillan il-parroċċa u knisja parroċjali iddedikata lill-Alla taħt it-titolu ta' tluħ fis-sema tal-Imqazza Verġni Marija f'Ħalaxaq. U billi jien nixtieq li din il-Knisja ikollha kappillan u rettur tajjeb. Jiena nagħti u nafda fidejk Kanonku Dun Andrew Xkembri li msemmija parroċċa u Knisja parrokjali ta' Ħalaxaq bid-drittijiet u dmirijiet kollha li jmorru mal-uffiċċju ta' kappillan, sakemm il-ħtiġijiet ta' djoċesi jitolbu li jien jew is-suċċessuri tiegħi insejħulek biex taqdi dmirijiet saċerdotali tiegħek bħala kollaboratur tagħna f'xi post jew qasam ieħor ta' djoċesi. Bħala xhieda u profa ta' dan kollu, jiena ordnajt lil law taħt imsemmi kanċillier tal-Kurja biex iħejji u jirreġistra dan id-digriet li jġib il-firma u s-siġil tiegħi. Moti mill-Kurja Arċifiskofili ta' Malta, il-Furjana, illum 16 ta' Novembru 2020. Charles Ġu Scicluna, Arċisqof ta' Malta. Charles Buġejja għall-Kanċillier.
Jiena Reverendu Kanonku Don Endru Xkembri, kappellan ta' Knisja Parrokjali ta' Tluħ fis-sema tal-Verġni Mqazza Marija f'Ħalaxa, inwiet u naħlef li nkun fidil u obbedjenti lejn l-Arċisqof u s-suċċessuri tiegħu, li nħares il-liġijiet tal-Knisja u d-direttivi tal-awtorità ekjażlastiċi joħorġu minn żmien għal żmien, li naqdi bil-fedeltà kollha dmirijiet tiegħi ta' raj tal-poplu ta' Alla li ġifdat lili. Inxandar il-kelma ta' Alla, niċċelebra l-misteri qaddisa u nħabbrek għas-salvazzjoni tal-bnedmin biex inġib iktar il-qoddim l-aqda tal-imħabba fir-rabda tas-slim fil-komunità parrokjali afdata lili u li bir-reqqa kollha u bil-għaqal nieħu ħsieb il-wirs spiritwali, kulturali, artistiku, patrimonjali li din il-familja parrokjali irċeviet minn misserijieta. Inwiet ukoll li nagħmel dejjem ir-rieda tal-Arċisqof u s-suċċessuri tiegħu meta ħtiġijiet tad-dijoċeżi jitolbu li għandi naqdi dmirijiet saċerdotali tiegħi f'postijiet jew foqsma oħra tad-dijoċeżi. Hekk Alla jgħinni u dan l-Evanġelu mqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu. Ħuti jew nar fuħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħnina. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna Kristu ħnina. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' teħodna għand il-missier mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int taf bliema fedeltà il-poplu tiegħek qiegħed jistenna il-festa tal-Milied. Għatina nitolbuk li seħħilna naslu għallena bla qies li nġarbu fit-twelid ta' Sidna li b'qalb ferħana niċċelebrawh dejjem b'solennità qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. L-Ispirtu ta' Sid il-mulej fuqi, għax il-mulej konsagrani. Batni nwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Batni ndewwi l-qalb miksura biex inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin u lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex innedi s-sena tal-grazzja tal-mulej. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej
taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għaxru libbisni bil-bis is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għattini. Bħala rus imżejjen b'kuruna, bħala rusa tlelleġ bil-ġawar tagħha. Bħalma l-art tnibbet, bħalma l-ġnien inibbet il-miżruħ fih, hekk il-mulej inibbet il-ġustizzja u l-foħrija, quddiem kollha kemm huma l-ġnus. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-salvatur tiegħi. Għaxru xeħet għajnejh fuq iċ-ċokkon tal-qaddejja tiegħu. Iva, min issa l-qoddim kull nisel jibda jsejjaħ li ħenja. Ngħidu flimkien, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddisu l-isem tiegħu, il-ħina tiegħu tinfirex f'kull żmien, fuq dawk li jibżgħu minnu. Ngħidu flimkien, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ, u l-għoni għabatom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu, għax ftakar fil-ħnena tiegħu. Ngħidu flimkien, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, ifirħu dejjem, itolblu bla qiegħda, iżuħħajr lill-Alla f'kollox. Dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Ixxekklux l-Ispirtu, tmaqdrux il-profezija. Ippruvaw kollox, it-tajjeb żommuh, u fuq kollox warbu kull xorta ta' ħażen. U Alla taslim iqaddiskom f'kollox u jżommkom sħaħ bla mittiefsa fl-Ispirtu, fir-ruħ u fil-ġisem, sa ma jiġi Sejdna Ġesu Kristu. Fidil u Alla li sejħilkom huwa u jagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. L-Ispirtu ta' Sidi l-mulej fuqi biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixed għad-dawl biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl imma ġie biex jixed għad-dawl. Ix-xita ta' Ġwanni kienet din meta l-lut ta' Ġerusalemm batu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh. Int min int? U stqar bla ma ċaħad. Jien minix il-Messija? U ma reġgħu staqsewh, mela min int, Elija? Minix għalilhom? Int il-profeta? Le weġibhom. Imbagħad qalulu, mela min int biex nagħtu tweġiba lil dawk li batuna? Min tgħid li int? U wieġeb kif qal il-profeta Iżajija, jien il-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu it-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej. Huma staqsewh, mela kif qiegħed tagħmmed la m'intix il-Messija u la Elija u lanqas il-profeta.
Jien nammed bl-ilma weġibhom Ġwanni, imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jien anqas ma jisħoq li nħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordan, fejn Ġwanni kien jgħammed. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir li ġib bħala xut biex jixet għad-dawl biex bih kulħadd jemmen. Dwa u għal-mod kif il-Vanġelu ta' San Ġwan li għadna kemm rajna, propju qegħdin fl-ewwel kapitlu, jiddikjara u jfisser il-missjoni ta' Ġwanni li aħna insemmuh bħala l-ammiet għax hu kien li għammet lil-Mulej Ġesu, jew inkella Ġwanni l-Battista, għax propju għammet lil-Mulej. Ġie bħala xut biex jixet għad-dawl biex bih kulħadd jemmen. Aziz Fader Andrew, jiena nawguralek li għal komunità parrokjali ta' Ħalaxa inti tkun xut għad-dawl ta' Ġesu u li twassal il-ħafna għal milja tal-fidi. Ġwanni ma kienx id-dawl u lanqas inti m'intix id-dawl imma ġejt u inti mibgħut bħal Ġwanni l-ammid biex tixet għad-dawl. Minnhom il-Fariżej li kienu interessati ħafna anke fir-ritwal jippruvaw jifhmu għaliex Ġwanni qiegħed jgħammet fix-xmara Ġordan, x'inhu s-sinifikat ta' din il-proċedura ta' dan ir-ritwal li ikun hemm kjutanis wieħed waħda jammidhom. Il-mamudija tfisser full immersion bl-Ingliż li joddoshom fil-xmara Ġordan. Imma xi jfisser da kollu? Għaliex? Għaliex huma preokkupati li dan li qed jgħid li mhux il-Kristu, mhux il-Messija, mhuwiex il-profet Elija li kellu jiġi qabel il-Messija u mhuwiex profeta, allura minnu? U Ġwanni b'umiltà kbira, għax l-umiltà hija r-realtà ta' min inti, mhux li tċekkel lilek innifsek u tarmi lilek innifsek, imma tirrispetta inti min inti u inti m'intix ukoll. U jgħid jien minix il-Kristu, minix Elija, minix il-profeta. Imma l-ora inti min inti? Leħen jgħajjat fid-deżert. Ħejju it-triq tal-Mulej. Mela huwa dak li mibgħut qabel il-Mulej biex jeħilu triq u l-mamudija li qed jagħti hija mamudija tandiema. B'xi mod l-avvent huwa l-istaġun ta' Ġwanni il-Battista daqskemm hu wkoll l-istaġun tal-Madonna li qiegħda tistenna. Il-Madonna qiegħda tistenna lil-Mulej fil-ġuf tagħha, hija l-om tal-istennija, imma anke Ġwanni il-Battista huwa dak li ħejji it-triq għall-Mulej. Mhuwiex id-dawl li ma ġiex tad-dawl. Imma jipprepara it-triq għal xi ħadd li se jammidna bl-Ispirtu Santu. U għalhekk, peress li aħna mamdin bl-Ispirtu Santu, u din xi ħaġa li Ġwanni kien konvint minna Ġesu se jiġi biex jammidna fl-Ispirtu Santu. Allura Ġesu għalkemm jaf li maħniex id-dawl, xorta seta' jgħidilna li aħna mamdin bl-Ispirtu Santu intom id-dawl tad-dinja. Din ħaġa Ġwanni ma setax jgħidha fuq innifsu. Imma Ġesu jgħidha lil dawk li hu jgħammed bl-Ispirtu Santu. Jgħid jiena d-dawl tad-dinja, imma meta jħares lejna jgħidilna intom id-dawl tad-dinja. Intom il-melħ tal-art. U din li għal-komunità li jiena nawguralek li tkun tista' tagħti ħajtek għaliha. Komunità mamda bl-Ispirtu Santu li minnek Aziz Kappillan, Aziz Fader Andrew,
tippretendi li ssib xut għal dan id-dawl u wkoll bniedem li f'kull persuna jaf ikebbes il-fjamma ta' Ġesu. Illum bħala kappillan inti qabel l-Evanġelju xelt it-tielet ċema mill-girlanda tal-Avvent. Diġà wasalna fit-tielet ċema mill-erba li ħejjuna tant qrib il-miliet. Imma dan is-simbolu ftakru wkoll bħala is-sinjal tal-qadi tiegħek, tal-missjoni tiegħek, tal-ministeru tiegħek. Jiena f'kull persuna mhux nitfi x-xema tal-imħabba, il-fjamma tat-tama u tal-fidi, imma nixela. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna f'dan l-istaġun tal-Avvent blozza ta' bejnietna bil-maħfra, bil-paċenza li nieħdu b'xulxin minflok nitfu ix-xrara li hemm f'dak li jkun inħeġġuha, nixeluha. B'hekk ikun jista' iseħħ il-kliem tal-profeta, l-ispirtu tal-mulej fuqi, għax il-mulej konsagrani, biex inwassal il-bxara tajba lil-fqajrin. Bat nindewwi l-qalb miksura u nħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, lil-ħabsin il-ftuħ tal-ħabs biex innedi is-sena tal-grazzja tal-mulej. Wara kollox aħna qed nistennew imgħallem li qasba imġelġla ma jiksiriex, mużbieħ inemnem ma jitfiex. Jalla, intu tiltaqa' fil-parroċċa Aziza li battek u qed nibatek biex tkun ir-raj tagħha Aziz Fader Endru. Kull meta tiltaqa' ma' fjamma tnemnem mhux titfiha, imma tejna tikber, tixel. U hekk id-dwar li qed nixelu fil-djar tagħna u fit-toroq tagħna f'dawn iż-żminijiet ikunu sinjal ta' dik il-fjamma ta' fidi, ta' tama u ta' mħabba li tassew iħeġġu u jimlew il-qalb tagħna bil-veru ferħ. Għazisija nistiednek iġġeddet il-wedit li għamilt fl-ordinazzjoni tiegħek qudiem dan il-poplu ta' Alla li qed ikun afdat fidejk. Trid taqdi bil-ħeġġa kollha dmir tiegħek li tira l-poplu ta' Alla u tgħin l-isqof mill-aħjar li tista' fil-ħidma pastorali. Trid tiċċelebra bit-tjiba kollha u kif jixraq il-misteri qaddisa għat-tifħir ta' Alla u għal-dusija tal-poplu nisrani. Trid inti bil-erf u laqal kollu tħabbar il-kelma ta' Alla billi xxandra l-Evanġelju u tfisser il-fidi kattolika. Trid inti tingħaqad dejjem aktar minn jum għall-ieħor ma' Kristu saċerdot li offra lilu nnifsu lill-missier għalina bħala vittma safja u bla teba u tikkonsagra ruħek lill-Alla għas-salvazzjoni tal-bnedmin. Twiet rispett u ubidjenza lili u lis-suċessuri tiegħi. Alla li beda din l-opra tajba fik iwassala għat-tmiem. Nitolbu lil Alla l-missier jisma' t-talbiet ta' din il-komunità parrokjali u magħhom inżidu it-talb tagħna għall-Knisja Universali, għad-dinja u għall-pajjiżna biex il-mulej iħarisna. Ferraħ l-arusa tiegħek, il-Knisja u żejjena bid-duni tiegħek biex twassal flimkien il-ferħ tiegħek, nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Ħajdawel il-ferħ tal-aħbar it-tajba tiegħek, il-qlub tal-mexxejja politiċi u ekonomiċi sabiex il-bnedmin ma jiġux imxekkla fit-tfittxija tagħhom għal ferħ veru, nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej. Imla b'dak il-ferħ li ma jistax jittieħed lil dawk li huma mġarbin jew fil-ħabs minħabba l-fidi tagħhom fik, nitolbu. Ismana nitolbuk, mulej.
Għamil li ma nxekklux il-ħidma tal-Ispirtu tiegħek fina u fil-komunità tagħna u li nwarbu minna kull xorta ta' ħażin biex bekk il-leħen tiegħek ikompli jidwi fid-dinja permezz tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Infaħru l-bħobor tiegħek għal ġid kollu li bihem lejna u f'qalbna ferħ din it-talb tagħna lejk bi Kristu Sidna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa nitolbuk mulej dawn it-talbiet li ħerġin mill-qalb tagħna. Sabiex din il-parroċċa tkun komunità nisranija skont qalbek, biħsieba dejjem lejn is-sema, fejn ġie qabilna ibnek li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-mafra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Li ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-om Verġni stennietu bl-akbar għossa. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitħennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smowiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija,
Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, taħli d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u dina nagħmlu liben ta' Alla, Ġesu, Santu Kristu, għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħlina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu, bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni miħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek.
u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħidnu bit ta' dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek biex b'din il-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.
Naslu fit-tmiem din il-qudiesa mill-kappella ta' Santu Kristu li tinsab fil-periferija ta' Ħalaxa, kappella dedikata lir-Redentur u li nbniet fis-seklu 19 sabiex tikber id-devozzjoni lejn il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu fost l-għaxqin. Infakru li d-dispensa tal-obbligu tal-qudiesa tal-ħadd għada fis-seħħ u għalhekk nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu l-qudiesa mid-dar u biex il-koll inkomplu nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsin tas-saħħa. Min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibbuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. thank you